Il-Gżira Awċija se tkun il-mudell ewlieni tal-bidliet kruċjali li jridu jsiru f'pajjiżna fis-snin li ġejjin. Iddikjara dan il-Prim Ministru Roberta Bela f'indirizz li għamel f'Business Breakfast l-erba' filgħodu bit-tema Mudell Sostenibbli għal Għawdex fejn saħaq li se jaħdem biex f'Għawdex ikun hemm aktar prosperità. Il-Prim Ministru saħaq li l-mira tal-Gvern Malti għandha tkun l-irġid nazzjonali ras għal ras f'Għawdex jilħaq lil dak ta' Malta. Għawdex se jkun il-mudell tal-prosperità ġdida li se nibnu fis-snin li ġejjin. Il-mira tiegħi hi li Għawdex ikun il-katalista tal-bidliet kbar li hemm bżonn inseħħu f'pajjiżna. Biex neqirdu d-distakk ekonomiku bejn iż-żewġ gżejjer, Għawdex irid ikun iċ-ċentru tal-innovazzjoni u l-bidla f'pajjiżna. Dwar l-edukazzjoni, il-Prim Ministru tenna li Għawdex għandu l-potenzjal li jkun katalista u ċentru ta' eċċellenza f'dan il-qasam. Fl-ekonomija l-ġdida l-ħiliet u l-kreattività huma kollox. Għawdex huwa l-aqwa post minn fejn intelqu din l-istrateġija ta' upskilling. Wieħed minn kull 10 ċittadini Maltin li bħalissa qed jieħu edukazzjoni terzjarja huwa Għawċi. Dan huwa kważi id-doppju tal-persentaġġ tal-popolazzjoni f'pajjiżna li huwa residenti f'Għawdex. Il-Prim Ministru semma kif l-ekonomija Awċija hija reżiljenti, tant li 90% tal-Awċin li tilfu xogħolhom waqt il-pandemija reġgħu bdew jaħdmu. Għalhekk, meta l-pandemija laqtitna, l-ekonomija Awċija setet tkun aktar reżiljenti. U għalhekk li Għawdex qed jirnexxielu jirkupra aktar malajr minn Malta. Bin-numri ta' dawk jirreġistraw issa huwa kważi bħal qabel bdiet l-imxija tal-COVID-19. Il-Prim Ministru elenka l-investimenti li qed isiru biex itejbu l-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer fosthom il-link permanenti bil-mina u l-fast ferry. Fuq l-oqsma tal-bidja u s-sajt, Dr. Bela għalli għandhom ir-rwol importanti biex Għawdex ikun il-mudell ta' Malta lejn ekonomija aktar nadifa b'inqas emissjonijiet. Tkellem dwar il-bżonn li l-qasam modern u teknoloġiku jitwaħħad ma' dak tradizzjonali biex flimkien iwasslu għar-rivoluzzjoni li pajjiżna jrid jagħmel fis-snin li ġejjin. Irridu li Għawdex jibqa' id-djamant f'nofs il-Mediterran. Post dinamiku, imma li jibqa' sors ta' serħan għar-residenti tiegħu u għal dak kollha li jżuruh. Irridu Għawdex li jkun pionier fl-implementazzjoni ta' teknoloġiji notfa u ta' innovazzjoni. Għawdex fejn ikun hemm progress qawwi, imma li jżomm l-estetika bħala priorità. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri semma kif il-pjanu li l-ekonomija ta' dil-Gżira ma tkunx dipendenti fuq Malta. F'dal aħħar snin ma bqajniex inħarsu lejn Għawdex sempliċement bħala parti mill-Gżira ta' Malta. Iżda bdejna nħarsu lejh bħala post li joffri potenzjal kbir mhux biss biex itejjeb il-ħajja tal-Għawċin u ta' daw kollha li jgħixu f'din il-Gżira, imma ikun mutur ekonomiku li jikkontribwixxi b'mod importanti lejn l-iżvilupp tal-pajjiż sħiħ. Indirizzaw ukoll dawk preżenti l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana u l-Ministru għall-Agrikoltura u s-Sajt Anton Refalo.